Tkompli toħroġ iktar fid-der il-ħbiberija bejn l-eks Prim Ministru Joseph Muscat u negozjant Jorgen Fenech. Dan kien f'intervista lil ġurnalist internazzjonali Stephen Gray għamel l-eks Prim Ministru Joseph Muscat bħala parti mill-podcast Hook il-Defni u stess qal li Jorgen Fenech kien ta' sikwiet jiftaħ qalbu miegħu. Fil-fatt Fenech kien qal lil Muscat dejjem skont l-eks Prim Ministru li hu kellu problema ta' droga, dipendenza li kienet hemm qabel ma kien arrestat brabta maqtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Muscat qal li Fenech kien dispjaċut ferm li ddiżappuntaħ meta qalu li kien qed jagħmel użu mis-sustanza tal-kokaina. Iżda Muscat qalu li b'dan l-aġir kien qed iddiżappunta lill-familja tiegħu u mhux lilu. F'din l-intervista Joseph Muscat qal li kien diġà beda jinnota bidla fl-aġir ta' Fenech qabel ma kien arrestat. Dan hekk kif kien ikun hemm perjodu li ma kien jirċievi l-ebda messaġġ mingħand Fenech u ġranet oħra fejn kien jirċievi 10 messaġġi f'daqqa. Huwa fatt magħruf li Joseph Muscat u Jorgen Fenech huma ħbieb kbar, tant li Muscat kien stiednu għal famuż festin ta' eluq sninu fil-Girgenti lura fl-2019. Il-festin li fih Fenech kien taħ bħala rigal 3 fliexken imbit Petrus b'valur ta' kważi 6,000 euro. Jorgen Fenech kien qal lill-pulizija li matul dak il-festin kien iddiskuta ma' Joseph Muscat l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia, iżda Muscat kien ċaħad dan kollu. Fl-intervista tiegħu ma' Stephen Gray, Muscat qal li ma kellu xejn xjaħbi dwar relazzjoni tiegħu ma' Jorgen Fenech. Stqar li dak iż-żmien kulħadd trid ikun ħabib ma' Fenech għax kien meqjus bħala l-istilla fis-settur tal-biżness f'pajjiżna.